Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil kien negattiv ukoll dwar il-Valletta Summit. Skontu l-laqgħa li għall-ewwel darba ġabret iż-żewġ kontinenti madwar mejda biex jiddiskutu l-immigrazzjoni kienet diżappuntanti. Dan is-summit kien diżappuntanti. Fil-Valletta Summit il-mexxejja Ewropej u Afrikani qablu fuq pjantazzjoni bbażat fuq 5 prioritajiet u 16 azzjoni li għandhom jindirizzaw il-problema. Iżda Simon Busuttil ma kienx kuntent lanqas. Jina kont nistenna riżultat ferm u ferm aħjar. Saħansitra Busuttil kritika l-ħolqien ta' fond ta' kważi 2 biljun euro fajnuna lil pajjiżi Afrikani. Dan is-summit ħoloq fond ta' flus illi seta' jinħoloq anki waqt summit normali, seta' jinħoloq anki b'daqqa ta' pinna minn Brussell mingħajr dan it-tiżjin kollu. Simon Busuttil tkellem ukoll dwar l-inċident li seħħ f'Paċeville. Dwar dan il-każ inħatret inkjesta li qed tistħarreġ il-każ, però għal Simon Busuttil dawn ir-risposti għandhom jingħataw mill-Gvern. Nittama li l-Gvern ikun trasparenti bl-informazzjoni dwar dan l-inċident li jgħidilna eżattament x'ġara u għaliex ġara. F'istqarrija l-Partit Laburista qal li kull meta taħseb li Simon Busuttil ikun laħaq il-massimu tan-negattività tasal okkażjoni oħra fejn jirnexxielu jeleb ir-rekord tiegħu stess billi jkun aktar distruttiv. Il-kap tal-Oppożizzjoni qed juri sens ta' bitterness anke dwar summit internazzjonali li fih pajjiżna ġifdad biex iġib flimkien mexxejja Ewropej u Afrikani. Dan kollu juri wkoll kemm Busuttil huwa iżolat għax tkellem bil-kontra ta' dak li qalu mexxejja internazzjonali. Il-Partit Laburista tenna li huwa l-kap tal-Oppożizzjoni li jrid idaħħal il-politika partiġjana f'kollox u li jaċċella fil-politika tal-ejra li l-poplu ilu li warrab.